Matul dawn l-aħħar xhur, l-awtoritajiet tas-saħħa madwar id-dinja, inkluż Malta, ħarġu direttivi fejn talbu l-ċittadini tas-soċjetà tagħhom biex josservaw u jsegwu linji gwida biex flimkien inwaqfu l-imxija tal-COVID-19. Xi wħud minn dawn il-linji gwida kienu jinkludu iż-żamma tad-distanza soċjali, il-ħasil ta' spiss tal-idejn kif ukoll l-ilbies tal-maskli. Sfortunatament smajna ukoll li kien hawn min irreżista jew saba diffiċli biex isegwi dawn il-linji gwida, speċjalment fejn tidħol il-maskla. Forsi ma tafx li meta nimxi ma dawn l-istruzzjonijiet, inkun qed naħseb fl-oħrajn. Għax meta inżomm id-distanza soċjali jew nilbes maskla, inkun qed nipproteġi il dawk ta' madwari. U ħafna minn dawn huma persuni eżies għalija. Meta nilbes il-maskla jew inżomm id-distanza soċjali, inkun qed ngħin biex innaqqas l-imxija tal-COVID-19 u ma ngħaddix dan il-virus qerriet lil dawk ta' madwari. Iva, meta insegwi id-direttivi ta' l-awtoritajiet tas-saħħa, dawn il-ġesti sempliċi isiru modi oħra ta' kif ninsa lili innifsi u naħseb fl-oħrajn. Ejja ħanejx dawn id-direttivi mhux bħala obbligu imma bħala qatt ta' mħabba lejn l-oħrajn. A mask can say a lot about the person who wears it. But even more about the person who doesn't.